Għaliex l-awtorità qed taspira li tkun il-ħarriesa taċ-ċittadin komun? Fil-lingwaġġ tagħna, ovvjament, iċ-ċittadin huwa third party, biex nispjegaw. Nafu wkoll li dak li huwa ta' kostruzzjoni ġeneralment huwa inkonvenjent. Hija naturali li huwa konvenjent huwa naturali wkoll li ġib responsabiltajiet u diffikultajiet partikolari. Huwa fatt ukoll li aħna gżira, jiġifieri għandna proprjetajiet tagħna dens imissuma xurxin ġeneralment u anki lokalitajiet li huma dens. Allura l-awtorità li qed taspira li tkun ovvjament il-ħarriesa kif semmejt inti hija li jkollna regoli u policies li jissalvagwardjaw it-third party, jiġifieri nitkellmu fuq appoġġi, qed nitkellmu fuq trobbin li nħalaq, qed nitkellmu fuq metodu kif isiru daw il-xogħlijiet. B'dan il-mod qed naraw li r-regoli tagħna jagħtu importanzi ħafna fuq il-loġistika. Il-loġistika anki żmien fejn tiseħħu. Friva, it-third party, iċ-ċittadin, qed naspiraw li jkunu top notch il-priorità tagħna. Ovvjament, il-kontrattur, l-iżviluppatur huwa fl-interess tiegħu li jtella dak il-bini u għandu kull dritt li jtella dak il-bini li ġa permess fuq ukoll. Huwa fl-interess tiegħu li ma jkollux problema fil-proċess ta' waqt il-bini, jiġifieri l-aħjar mod hija d-dialogu mod li jkun hemm method statements iktar ovvjament aġli għallum il-ġurnata kif ukoll li x-xogħol ikun qed isih iseħħ b'mod iktar professjonali.